Fl-isfond tar-runway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ltqajna ma' Dejan Zerafa, Malti ta' 22 sena li ilu għal dawn l-aħħar sentejn itajjar l-ajruplani. Mhux tal-modelli, iżda passiġġieri madwar l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq. Jekk qed tipprova taħdem kemm kellu żmien meta laħaq m'intix qed tagħmel żball. Dejan sar pilota ta' 19-il sena, wieħed mill-iżgħar li qatt kien hawn f'pajjiżna. ħafna minnhom jafu kemm għandi żmien jew jafuni minn pereżempju l-iskola, jew jafuni minn ma' sħabi l-università, so jafu li għandi l-istess età tagħhom. Ġieli ma jemninix ukoll, jgħidu li mhux vera jew qed tagħmel xi ħaġa Malta u ma tix tgħidilna. Imbagħad meta nibda nitkellem u nispjegalhom jifhmu. Ma' nastqari li dejjem xtaq jaħdem fil-qasam tal-avjazzjoni u wara l-A-levels mar jistudja l-Istati Uniti għal 17-il xahar. Għalkemm hija xi ħaġa rari għalina barra minn xtut naltaqa' oħrajn illi jagħmlu l-istess pass. I followed my dream. U age is just a number really, għax jiena ltqajt ma' ħafna nies issa li huma daqsi. Qabel kun dejjem l-iżgħar fil-kumpanija, mmur fejn immur u anke jekk tgħaddi sena dejjem nibqa' l-iżgħar. Issa sirt niltaqa' ma' nies daqsi anke żgħar minni. Bħal kull pilota, l-ewwel titjira tiegħu li kienet mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta baqgħet ittimbrata f'moħħu. Dak kollu li kien ħolom u stinka għalih sar realtà. Kienet ta' sodisfazzjon kbir li inti għall-familja tiegħi li intir mal-linja tal-ajru tagħna u li jarawni bl-uniformi. Ovvjament ġurnata li spiċċa mit-training, dik hija xi ħaġa sabiħa wkoll għax tkun il-kull minuta training kollu tiegħek. Illum Dejan jaħdem mal EasyJet. Spjegalna kif ir-rutina ta' pilota li ma jaħdimx ma' kumpanija tal-ajru lokali hija differenti ferm. Kemm għax kull xahar jinżel Malta jżur il-familtu u l-ħbieb iżda anke għax jaħdem iktar. Jiena nagħmel iktar flights, nagħmel 4 flights a day, ġeneralment 5 times a week. But I have 3 days off. But it starts all over again for 4 days or 5 days. Pero dawk il-5 days they go by fast għax you're constantly flying. Jistqar magħna li dan kien possibbli għax dejjem sab l-appoġġ anke dak finanzjarju ta' familtu. Iżda llum hemm għajnuniet oħra disponibbli. Dak il-lat dejjem ibeżżaħ ħafna nies, però llum il-ġurnata ħafna scale barra Malta. Nista' ngħid li joffru skemi u anke airlines, inkluża li naħdem magħha jiena, li joffru skemi anke minħabba li bħala piloti ma tantx ħafna nisa qed iħeġġu lil nisa li jibdew din il-karriera u they underwrite their loan bħala motivator. Bl-ikbar sfida meluba issa jħares il-qudiem lejn ħolm oħra, dik li jieħu r-rota tax-xelluk tal-ajruplan, jiġifieri li jsir kaptan.